Natukom il-lejla tajba. F'xandira diretta mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu fl-Arb Għawdex sejrin nwaslulkom il-Lectio Divina fis-solennità ta' Eid il-50 immexxija mill-Isqof ta' Għawdex Monsinjur Anton Tewma. Iż-żmien tal-Eid wasal fit-tmiemu. 50 ġurnata wara li l-Knisja ċċelebrat il-qawmien ta' Kristu mill-imwiet, illum il-liturġija tippreżentalna l-ġrajja tal-inżul tal-Ispiritu Santu fuq l-Apostli, it-twelid tal-Knisja illi ħarġet mid-demm u l-ilma imxerda fuq is-salib, imma ġiet ikkonfermata bl-inżul il-qawwa tal-Ispiritu Santu imwiet minn Ġesu lill-Apostli diġà sa minn qabel il-mewt tiegħu. Għalhekk ejjew illum nisimgħu l-kelma ta' Alla illi qed ixxandrilna l-Knisja permezz tal-bxara tajba tal-Vanġelu u l-ispjega tagħha mill-Isqof ir-Raj tad-Djoċesi ta' Għawdex. Il-kor Djoċesan taż-żgħażagħ kif għamel matul dawn il-ġimgħat li għaddew sejjer janima bil-kant din ċelebrazzjoni f'din l-aħħar tappa fil-Lectio Divina ta' kull nhar ta' Ħadd illi wassalnilkom permezz tal-mezzi soċjali ta' Djoċesi ta' Għawdex sabiex inħallu l-kelma tal-Alla tmexxina f'dan iż-żmien qaddis tal-Eid. Hija opportunità sabiħa illi nirriflettu fuq il-kelma ta' Alla, l-kelma li l-Ispiritu Santu illum qed nagħmlu l-festa tiegħu nebbaħ lill-Knisja matul is-snin. Nanħobbu u naħfru bl-arbit ġedet wiċċi l-art fejja minna l-mart ejja aħjina mulek Spirtu ta' farraċ ta' dar Il-ħawċ tal-lamna farrakna bisħi Tina l-erf meħtieġ narfu nimxu triq biex nejxu ħajja fis-sliq ta' mħabba bla qis Dilek oħrija min qalbna natu flimkien mal-Missier ma' Ġesu l-ħellis lilkom kull glorja Amen. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, Amen. Nitolbu. Inroddulek ħajr missier tad-don kbir tiegħek, id-don tal-Ispiritu Qaddis. Iftħilna l-qalb tagħna u l-moħħ tagħna, lestilna il-ġisem tagħna. Ħalli nilqgħu lill-Ispiritu Santu biex jagħtina l-fejqan, jagħtina l-qawwa, jagħtina l-ħajja. Għatina missier Qaddis li nħallu lill-Ispiritu Qaddis tiegħek jagħmel minna ħolqien ġdid. Għatina li jagħmel minna komunità mimlija bl-imħabba, mimlija bl-interess wieħed lejn l-ieħor, mimlija bil-maħfra. Għatina missier Qaddis bil-qawwa tal-Ispiritu tiegħek Knisja li tkun tassew fidila lejn ibnek il-Aziz, xut tiegħek fuq l-art, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Kantaw flimkien l-Alleluja.
Alleluia, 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 alleluia. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Meta wasal jum Eid il-50, huma kienu l-kol flimkien f'post wieħed. F'daqqa waħda ġie mis-sema ħoss bħal tarieħ qawwi u mela d-dar kollha fejn kienu qegħdin. U derulhom ilsna qishom tan-nar li tqasmu u qagħdu fuq kull wieħed minnhom. Imtlew il-kol bl-Ispirtu Santu u bdew jitkellmu bilsna oħra skont ma l-Ispirtu kien jagħtihom li jitkellmu. F'Ġerusalem kien hemm xi lut, nies twajba minn kull nazzjon li hawn taħt is-sema. Malli jinstema' dan il-ħoss inġabret kotra kbira, il-koll imħawdin għax kull wieħed minnhom kien jismagħhom jitkellmu bl-ilsien tiegħu. Mibluwin u mistaġbin bdew jgħidu: dawn li qegħdin jitkellmu mhumiex il-koll mill-Galilija? Mela kif kull wieħed minna qiegħed jismagħhom jitkellmu bil-sien art welidu? Partin, Medin u Elamin, nies mill-Mesopotamja, mill-Ludija, mill-Kappadoċja, minn Pontu, mill-Asja, mill-Friġja, mill-Panfilja, mill-Eġittu, mill-inħawi tal-Libja madwar Ċireni, nies li ġew minn Ruma, kemm Lut u kemm Proseliti, oħrajn minn Kreta u Arab. Aħna l-koll qegħdin nisimgħuhom jixandru bl-ilsna tagħna l-eġubijiet tal-Alla. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Notu bil-qiegħda. Mela llum qegħdin niċċelebraw is-solennità ta' Pentekoste. Interessanti għax il-qari li smajna meħud mill-Atti tal-Apostli jibda propju billi jsemmi din il-kelma Pentekoste Eid il-50. Il-kelma Pentekoste tfisser hija kelma Griega li tfisser Eid il-50, 50 jum. Imma kif jista' jkun illi l-Atti tal-Apostli jsemmi Pentekoste u mbagħad wara jirrakkonta l-ġraja ta' Pentekoste? Jekk din il-ġraja kienet għadha ma saritx. Jista' jkun għaliex għax il-festa ta' Eid il-50
primarjament kienet festa ludija, kienet festa tal-Lowt. Imbagħad saret festa nisranija, festa kristjana tagħna. X'kienu jfakru l-Lowt f'Pentekoste? Intom tafu li l-poplu Ludi kien jiċċelebra l-ikbar festa tiegħu lejt il-kbir il-Pesaħ biex ifakkar il-ħruġ tiegħu mill-Eġittu, mill-art tal-Eġittu, u d-dħul tiegħu fl-art imwiegħda. Kien jiċċelebra 3 festi kbar il-poplu Ludi. U f'dawn li 3 festi l-kbar, il-Lud kienu obbligati illi jekk huma b'saħħithom jitilqu minn fejn huma jekk jgħixu fuq l-art ta' Iżrael u jmorru fit-Tempju ta' Ġerusalemm biex jiċċelebraw dawn il-festi. Wara li kienu jiċċelebraw il-festa tal-Għid il-Pesaħ tagħhom, 50 jum wara kienu jiċċelebraw festa oħra kbira, il-festa tal-Loti tat-Toraħ. Il-festa li bija jfakru meta Mosè kien fuq il-muntanja Sinaj u irċieva id-don ir-rigal tal-10 kelmiet, ir-rigal tal-liġi ta' Alla. Issa tgħiduli imma dan x'rigal kien rigal kbir ħafna l-poplu Ludi, tinsewx illi l-Lud ħarġu mill-art tal-Eġittu mhux bħala poplu sħiħ, imma ħarġu imxerdin, mifruxin, gruppi illi għamlu rewwixta kontra l-farawn u telqu ħafna minnhom kulħadd tar-rasu biex isir part fejn joqgħod. U għalhekk dak il-mument fuq il-muntanja Sinaj illi fih Mosè irċieva il-liġi ta' Alla, irċieva it-Toraħ, irċieva l-ewwel 5 kotba tal-Iskrittura, kien mument importanti ħafna, essenzjali fl-istorja tal-poplu Ludi, tant li huma jħossu illi saru poplu twaqfu bħala poplu propju dakinhar. Meta Alla tawhom dan ir-rigal kbir tal-Iskrittura. U allura sal-ġurnata tal-lum Għid il-50 għall-Lud hija festa kbira. Midrash ifisser spjegazzjoni popolari, tifsira popolari tal-ġrajiet tal-Iskrittura. Midrash antik sa mill-Medjuevu jipprova jispjega, jirrakkonta x'ġara dakinhar illi Alla ta' id-don tat-Toraħ, id-don tal-10 mandamenti lil poplu Ludi. Alla kien qal lil Mosè mill-ġurnata ta' qabel biex iħejji lil poplu u Mosè obda lil Alla, ġabar il-poplu kollu u talbu lil poplu biex jaħseb jorqod kmieni, biex l-għada fil-għodu jisbaħ kmieni madwar il-muntanja Sinaj jistenna lil Alla ġej bid-don tal-Iskrittura, bid-don tat-Toraħ. Imma ġara illi waqt li Mosè tela fuq il-muntanja, il-poplu baqa' rieqed, il-poplu ma qamx kmieni biex jistenna lil Alla b'dan ir-rigal b'dan id-don. Mosè jinduna illi għal-poplu Ludi l-Iskrittura, il-kelma tal-Alla ma kienet xejn don jew aħjar, kien għadu ma jafx fija, kien għadu ma jafx x'inhi, kien għadu ma jafx rigal kbir kien hemm fl-Iskrittura fil-Bibja. U jinżel jiġri Mosè mill-muntanja u jagħmel kull ma jista' biex qajjem lill-poplu ħalli jkun lest, ħalli jilqa', ħalli jisma' id-don ta' Alla. Meta l-poplu skopra is-sabiħ tal-Bibja, is-sabiħ tal-Iskrittura, ħass sens kbir taħtija illi ma kienx ippreparat, illi ma kienx lest biex jilqa' ir-rigal tal-Iskrittura, tant li sal-ġurnata tal-lum bejn id-49 u l-50 ġurnata wara l-Għid, il-Lowt għadhom biex ipattu għal dik il-ġurnata għal meta baqgħu reqdejn fil-għodu. Il-Lowt għadhom sal-ġurnata tal-lum jagħmlu l-lejl kollu bejn id-49 u l-50 ġurnata wara l-Għid jistudjaw it-Toraħ, jistudjaw l-Iskrittura, bħalli kieku jridu jgħidu lil Mosè, jridu jgħidu lil Alla, ma wkoll jridu jgħidu lil uliedhom u lilna isma' qogħdu attenti għax l-Iskrittura hi rigal kbir, l-Iskrittura hi don tal-għaġeb li mhux ta' min jitraskurah. Għalfejn qiegħed nirrakkonta dan kollu? Għax propju Pentekoste l-inżul tal-Ispiritu Santu jseħħ f'din iċ-ċirkostanza, f'din il-ġrajja. U jseħħ propju dakinhar biex jagħtina messaġġ qawwi u qawwi ħafna biex jgħidilna illi d-don tal-Ispiritu Santu huwa r-rigal il-kbir il-ġdid
ir-rigal il-kbir veru li huwa wisq ikbar mir-rigal tal-kelma tal-Alla. Pentekoste l-lud kienu jiċċelebraw ir-rigali l-kbir fil-kelma ma wkoll ir-rigali li Alla kien jagħtihom fil-frott tal-ħolqien. U għalhekk kienu jkaxkru lejn it-tempju karrijiet mobbijin barrin u ġorru karrijiet mobbijin bil-frottijiet bħal rummien, iż-żebbuċ, l-għeneb, ix-xejr, il-qamħ, iż-żjut li joħorġu miż-żebbuċ biex joffruhom lit-tempju bħala sens ta' ringrazzjament. Il-bikri fil-fatt kien jgħidula il-bikkurim, il-bikri, festa li tagħmel parti minn din il-festa ta' Eid il-50, il-festa ta' Pentekoste. Imma fl-ispirtu tiegħu Alla tagħna dan kollu. U se naraw x'jiġifieri meta ngħidu Alla jagħtina l-Ispirtu Santu. Kienu miġburin f'post wieħed, aħna nafu li kienu miġburin f'post wieħed minħabba l-biżgħat tagħhom, minħabba l-inċertezzi tagħhom. U hawnhekk nistgħu ndaħlu nistgħu naqdu mal-biżgħat tal-Apostli, mal-inċertezzi tal-Apostli, il-biżgħat tagħna, l-inċertezzi tagħna. L-Ispirtu Santu nitolbuh jiġi, ejja Spirtu Santu jekk inħossu l-bżonn tiegħu. U nħossu l-bżonn tiegħu meta aħna nafu tassew lilna nfusna. Meta ninsabu f'kuntatt veru mal-profondità tal-persuna tagħna. Jekk aħna ngħixu aljenati, jekk aħna ma nħossux li aħna nies fil-bżonn, allura lanqas l-Ispirtu Santu mhux se nixtiequ li jiġi f'ħajjitna. Imma jekk aħna nħossu li tonqosna xi ħaġa fil-ħajja, jekk aħna nħossu, jekk aħna veri ma' nfusna u nafu li aħna limitati, allura mingħajr ma rridu induru lejn l-Ispirtu Qaddis u ngħidulu ejja. Kif jiġi l-Ispirtu Santu? Insibu almenu 3 simboli qawwija f'din is-sirta tal-Atti tal-Apostli għadna kif smajna. L-ewwel sinjal, l-ewwel simbolu tal-Ispirtu Qaddis, ħoss kbir mis-sema bħal tarieħ qawwi, jgħidilna l-Atti tal-Apostli. Il-kelma rieħ u l-kelma ruħ jiġu minn xulxin, anzi, il-kelma rieħ, il-Lut, jużaw il-kelma ruwaħ biex jgħidu rieħ u jużaw il-kelma ruwaħ biex jgħidu ruħ. Dan ifisser illi dak li jagħti l-ħajja lilna, ir-ruħ, ir-ruwaħ. Dak li jagħti l-ħajja lid-dinja, dak li jagħti l-ħajja lil-ħxejjex, dak li jagħti l-ħajja dak kollu li jeżisti madwarna huwa diġà l-Ispirtu Qaddis ta' Alla. Huwa l-Ispirtu Santu. Aħna drabi aħna nafu li ngħixu bl-ossiġnu, aħna nafu li ngħixu bl-ikel. Imma fil-fatt aħna ngħixu kif jgħidilna l-Ktieb tal-Atti tal-Apostli fih ngħixu, fih nitħarku fih aħna. Aħna ngħixu fl-Ispirtu Qaddis ta' Alla. U kieku jkollna nirrealizzawha din, hekk li aħna ngħixu f'Alla, aħna ngħixu fih, aħna ngħixu bih. U allura aħna għandna ngħixu għalih. Dan ir-riħ qawwi illi Alla tefa' f'nifsejn il-bniedem meta ħaġru mit-tajn fil-Ktieb tal-Ġenesi. Dan ir-riħ qawwi illi ħass Elija meta kien fuq il-muntanja Ħoreb. Dik iż-żiffa ħelwa, dak ir-riħ illi nissel paċi fil-qalb ta' Elija. U qal Elija, dan hu Alla, din hija l-preżenza ta' Alla. Ir-riħ li jagħti l-enerġija. U kieku jkollna nieqfu naħsbu ftit fuq il-ħajja tagħna kultant kemm ikollna bżonn ta' din l-enerġija. Kemm jiġu ġranet f'ħajjitna. Illi forsi ma jkollniex abtejt lanqas inqumu filgħodu. Jew nieħdu qata meta ġej il-lejl għax nafu li maħniex se norqdu. Kemm jiġu momenti f'ħajjitna meta ma jkollniex saħħa naffaċċjaw sitwazzjoni. Kemm jiġu ċirkustanzi, sitwazzjonijiet fejn il-biża' iżżommna lura u fejn ngħixu b'ansjetà kbira, ġrajja li tkun ġejja ġimgħa oħra jew 15 oħra diġà minn issa bil-biża' fina li mhux se jirnexxielna nissuperaw dak il-mument jew dik is-sitwazzjoni. Kemm għandna bżonn din il-qawwa tal-Ispirtu Qaddis. Kemm għandna bżonn ir-ruwaħ li jġeddidna.
Imma dan ir-ruwaħ mhux biss enerġija li tagħti l-ħajja, imma wkoll kif jgħidilna l-ktieb tal-Atti tal-Apostli huwa ilsna qishom tan-nar, derulhom ilsna qishom tan-nar. Din ir-ruħ dan l-Ispirtu ma jinteressax biss li aħna ngħixu jew li aħna neżistu, imma li aħna ngħixu b'ċerta toma, b'ċertu gost il-ħajja. Għalhekk ilsna tan-nar. Kieku jkollna noddu kemm il-darba fis-silta kollha insibu l-kelma ilsna jew l-istess kliem nies bilsna differenti li jifhmu l-apostli jitkellmu bilsna differenti. Kieku jkollna noddu dawn in-numri insibu diversi kelmiet li jirreferu għall-ilsien, għall-komunikazzjoni jew aħjar għar-relazzjoni. Għaliex? Għax l-Ispirtu ta' Alla jaqqadna flimkien. U aħna nafu li ħadd minna ma jista' jgħix waħdu. Il-kol kemm aħna għandna bżonn ta' xulxejn. Kemm ngħiduha, jien dak m'għandix bżonnu, dik m'għandix bżonna, imma fil-fatt li nkunu qed ngħiduha, diġà ikollna sentiment fil-qalb tagħna fina, illi mhux veru li dik m'għandix bżonna jew dik mhux se jkolli bżonn, dak mhux se jkolli bżonnu. Le, aħna bżonn xulxejn il-kol kemm aħna. Wieħed bżonn l-ieħor fil-ħajja. Għalhekk l-ilsien, għalhekk l-Ispirtu tal-Alla jidher fil-forma tal-sien. Il-lingwa l-sien huwa l-mezz l-iktar importanti tal-komunikazzjoni. Imma il-sien tan-nar jgħidilna l-Atti tal-Apostli. Xi ġifieri tan-nar? In-nar mhux li jeqret. Imma il-sien tan-nar li jfakkarna fil-preżenza ta' Alla illi der fl-olli jaqbad mingħajr ma jinħaraq taħt il-muntanja Sinaj meta der lil Mosè. Tiftakru għas-sejħa ta' Mosè. In-nar illi jekk smajna l-bieraħ il-qari mill-Esodu, il-qari tal-Vġili, tal-Velja ta' Pentekoste, in-nar li preċeda li kien qabel l-inżol ta' Alla meta niżel bit-toraħ. Kien hemm nar, kien hemm maltemp kbir madwar il-muntanja, kien hemm beraq, kien hemm sajjetti. In-nar tal-preżenza ta' Alla, ma mhux biss. Dan in-nar ifisser fuq kollox l-imħabba. L-imħabba. U dan l-iktar li nsibuh fil-ktieb tal-Anja tal-Anjiet. L-imħabba jgħidilna l-ktieb tal-Anja tal-Anjiet jaqgħu iktar mill-mewt. U jsejħilha l-imħabba fjamma ħuġġieġa taqbad li qatt ma tintefa' u li ħadd m'għandu l-qawwa u s-saħħa li jitfija. U din hija l-verità. Il-kol kemm aħna għandna bżonn tal-imħabba fina. Il-kol kemm aħna mhux biss nixtiequ li jħobbuna imma nħobbu. U jippruvaw riflettu ftit. Meta xi ħadd ma jħobbniex, jew meta nsibuha bitqila biex inħobbu xi ħadd ma jħallinix inħobbuh, tiġri xi ħaġa fina. Tiġri xi ħaġa fina. Ma nibqgħux sew. Imbagħad nibdew nsejħulhom depression, stress, ansjetà. Ħafna drabi jkunu ġejjin propju minħabba d-dubji jekk l-oħrajn iħobbunix jew le. Jew minħabba li kultant l-istess imħabba fina tkun fgata. Irridu nħobbu imma maħniex niġu mifhuma, imma l-imħabba tagħna mhix tiġi milquwa. Għandna bżonn l-imħabba, għandna bżonn l-ilsna tan-nar li jidhru li jinżlu fuq kull wieħed minnhom jgħidilna l-Atti tal-Apostli u jimtlew bl-Ispirtu Santu u jibdew jitkellmu b'ilsna oħra, erġa' ilsna oħra skont ma l-Ispirtu kien jagħtihom li jitkellmu. Aħna nafu li din il-ġrajja il-maqlub ta' ġrajja oħra fl-Antik Testament. Jekk tiftakru fl-Antik Testament f'kapitlu 9, kważi fil-bidunet tal-Ktieb tal-Ġenesi, insibu ġrajja tat-Torri ta' Babel. U hemmhekk ġara bil-maqlub li ġara f'Pentekoste. F'Babel kulħadd jaħseb għal rasu. F'Babel kulħadd irid jagħmel sinjal biex ikun magħruf. Ejja nagħmlu nibnu tempju, nibnu torri biex isimna jibqa' magħruf mad-dinja, biex ninaqdu flimkien nibqgħu magħrufin. Imma aħna nafu li s-supervja mhux taqqat, imma tifred. Meta jkun hawn xi ħadd f'nofsna jew fil-familja u jgħid hawn trid tgħaddi tiegħi u hawn jien nikmanda biex minna liħ jaqqat,
minflok jaqgħad ikun qiegħed jifred, ikun qiegħed ibiegħed in-nies. Hija l-imħabba mhux is-supervja, hija l-imħabba mhux il-prepotenza, mhux ir-rabja, mhux il-predominju, mhux l-awtoritarizmu li nikmanda jien, mhux dak jaqgħad fil-familja. Imma l-imħabba dik li taqgħad fil-familja. Dik hija l-għaqda, l-Ispirtu Qaddis. Allura f'Pentekoste iseħħ bil-maqlub ta' dak li seħħ f'Babel fil-ktieb tal-Ġenesi. Imbagħad Salluqa jgħidilna li f'Ġerusalemm kien hemm xi Lut, kien hemm xi uħud nies twajba minn kull nazzjon. Ma l-instema dan il-ħoss inġabru flimkien imħawdin għax kull wieħed minnhom kien jismagħhom jitkellmu, nerġgħu nisimgħuha, nerġgħu nsibuha bl-ilsien tiegħu, din il-komunikazzjoni ta' din il-ħaġa straordinarja. X'kien dak li kien hemm straordinarju? Ħaġa waħda kien hemm straordinarja. L-imħabba ta' bejn dawn id-dixxipli. Għaliex? Għax ma kienx mibnija fuq is-simpatija, ma kienx mibnija fuq il-ħbiberija umana, ma kienx mibnija fuq il-negozju, fuq kemm qegħdin igawdu minn fuq xulxejn, jew kemm qegħdin iħarsu jieħdu ħsieb xulxejn le, imma kienet imħabba oħra. Imħabba wisq ikbar, l-imħabba ta' Ġesu, illi ta' ħajtu anki lil dawk illi ċaħduh, bijuh u ħarbuh. Ta' ħajtu imħabba illi hija donazzjoni tiegħu nnifsu, qotja tiegħu nnifsu. Kienet din l-imħabba il-lingwa l-ġdida, imħabba li jekk aħna nirriflettu ftit jifhimha kulħadd. Saħansitra jifhem anki raġel jew mara bid-dimensja. Tifhimha tarbija li ma titkellimx. Tifhimha tarbija fil-ġuf. Tifhimha persuna b'diżabilità mentali, kulħadd jifhimha din il-lingwa. Għandu raġun l-Atti tal-Apostli li jgħid li hija lingwa li kulħadd jifhem bl-ilsien tiegħu. Din hija l-lingwa li kulħadd jifhem bl-ilsien tiegħu, li hija l-maqlub, l-oppost tas-supervja. L-oppost ta' hawn ikmanda jien, ta' hawn immexxi, l-oppost ta' hawn jien naf kollox, inti ma taf xejn, hija l-oppost. Il-komunjoni l-għaqda. L-Ispirtu Qaddis ta' Alla li jammar fil-komunità, li għandu jammar l-ewwel fil-familja għalhekk iż-żwieġ nisrani. Iż-żwieġ nisrani x'jagħmel? Iż-żwieġ nisrani dak il-kuntratt li jsir quddiem is-saċerdot jissiġilla d-don tal-Ispirtu Qaddis. Fi kliem ieħor iktar sempliċi, l-Ispirtu Santu jiġi f'nofskom, jiġi bejnietkom. Biex l-imħabba li biha tħobbu l-xulxin ma tibqax bis-sumana, imma ssir imħabba ta' Alla. U tgħidu li ma din kif tesperjenzaw, żgur intom stess esperjenzaw din fil-ħajja tagħkom tal-familja. Kull meta tissuperaw konflitt li jiġri. Kull meta tgħid ħanalaq għajnejja, ħanikdem il-sini, ma nitkellemx, ħanaħfer, ħanimxu, ħankomplu mexjejn, ħalli ma nagħtix każ, ħalli ma nagħtix wejt lil dak li weġġani, lil dak li kultant ma jħallinejx bikwieti għax il-weġġat hekk jagħmlulna, in-nuqqas ta' rispett hekk jagħmlilna, jaqgħanna fina ħafna rabja. Ikun hemm l-Ispirtu Santu f'nofsna li jgħinna nissuperaw dawn il-momenti. U allura bir-raġun li din il-lingwa li hija waħda imma kulħadd jitkellema bil-lingwa tiegħu bl-ilsien tiegħu. Interessanti għax isimgħu xejdu n-nies. Daw li qegħdin jitkellmu mhumiex il-koll mill-Galilija u qed jitkellmu bil-lingwa tagħhom. Mela kif kull wieħed minna qiegħed jismagħhom jitkellmu bl-ilsien tiegħu, bl-ilsien art weridu. Interessanti għax il-miraklu mhux li kulħadd fehem il-lingwa tal-Apostli. Mhux li l-lingwa tal-Apostli ftemet u kulħadd dak il-ħin f'dak il-mument tkellem u fehem b'lingwa waħda. Le, imma kulħadd baqa' jitkellem u jifhem bil-lingwa tiegħu. Dan hu l-miraklu. Dan hu l-miraklu tal-fidi, il-miraklu tal-Knisja. Il-miraklu li jiġi mill-imħabba. Mill-imħabba. Interessanti anki hawn. Għax mod ċar il-Bibja tgħidilna illi Alla jirrispetta l-individwalità ta' kull persuna. Id-diversità ta' bejnietna, Alla ma jrix li kulħadd ikun l-istess.
Ma jixtieqniex Alla li nkunu fotokopja ta' xulxejn, jew arwar fotokopja tiegħu. Le, ma jridniex hekk. Kemm sabiħa din il-verità li Alla jirrispetta d-diversità ta' kull persuna u jħobb li kull persuna kif inhi. U dan allura lina messaġġ, għax kultant meta xi ħadd ikun ftit differenti minni li taqbiżli. Kultant meta xi ħadd ikun ftit slow iktar minni, għax jiena jaħammorru, jibda tiela. Kultant għax xi ħadd forsi l-affarijiet jieħodhom b'mod differenti minn kif nieħodhom jien, tibda taqbiżli. Imma Alla tagħna mhux hekk. Alla tagħna jirrispetta lil kull individwu fid-diversità tiegħu, fl-individwalità tiegħu. U salluqa biex ikompli juri il-varjetà u d-diversità tal-popli aktar xaqbat lista ta' popli li kienet diġà qablu ma kitibix hu. Għax uħud mill-popli jisemmi diġà ma kienux għadhom jeżistu fi żmienu meta ġrat il-ġraja ta' Pentekoste. Allura żgur li qabad lista li kien jaf bija u poġġija f'din is-silta tal-Atti tal-Apostli. Jaqbad 12 l-identità differenti, 12 razza differenti. 12 għalfejn, għax il-numru 12 huwa n-numru illi jirrappreżenta l-popli kollha tad-dinja. L-Ispirtu Santu jkellem lil kulħadd, jitkellem permezz ta' kulħadd. Ġesu Kristu importanti għal kulħadd, inneħħuha minn moħħna kultant anke fil-lingwaġġ tagħna. Iż-żgħażagħ dan mhux diskors għalihom. It-tfal ma jridux jafu. L-familji żgħar dan ma joċċa għalihom, dan illum għandhom impenji oħrajn, għandhom affarijiet oħra. Inneħħuha din l-idea minn moħħna. Jista' jkun li aħna maħniex kapaċi nittraduċu l-lingwaġġ tal-Ispirtu Santu fl-lingwaġġ tal-żmienna. Jista' jkun bħalma kienu kapaċi jagħmlu l-Apostli fi kliem ieħor. Jista' jkun li għandna bżonn nikbru fl-imħabba u imħabba konkreta, imħabba partikolarizzata għal kull persuna, imħabba maqtuwa skont il-qies ta' kull persuna. Jista' jkun li għandna bżonn nittraduċu lill-Ispirtu Santu fl-lingwaġġ illi jiftiem iktar. Ejjew il-lejla nitolbu l-ewwel u qabel kollox lil Mulej biex jatina r-ruħ, jatina din ir-ruwaħ, din l-enerġija ġdida, jatina din l-imħabba li tant għandna bżonn. Imejjew il-lejla wkoll biex kif qalilna Ġesu fil-Vanġelu ta' dalgħodu biex inkunu aħna wkoll nies li nħobbu, nies li nħallu lill-Ispirtu ta' Alla jitkellem bina u jitkellem fina. Għadni ġej minn Ajnsilem jinkellem il-Qudiesa ta' Sant'Antnejn ta' Padova. Imma dan il-bniedem flimkien mal-qaddisin l-oħra li aħna nivveneraw, li aħna nqimu fuq l-artali, kienu nies bħal ħaddieħor, kienu nies bħalna. Ma kienux xi nies eroj, le, anzi, imma kienu nies kapaċi li jagħmlu ħafna wisa f'qalbhom lill-Ispirtu Santu. Ma kienux nies li jagħmlu ħafna affarijiet, le, anzi, imma nies propru li ma jagħmlux, anzi, nies li jagħtu ċans lill-Ispirtu tal-Alla jagħmel fihom, jaħdem fihom. Ejjew nitolbuh lil Mulej illum, aħna nagħlqu żmien tal-għid, aħna nibdew iż-żmien issa ta' matul is-sena. Minn għada nerġgħu nibdew nilbsu l-aħdar. Is-saċerdot jilbes l-aħdar barra meta jkun hemm il-festi jew is-sollenitajiet tal-martri jew tal-qaddisejn. L-aħdar ifisser it-tama tal-ordinarjetà, il-kwotidjanità, jieqfu l-festi anke jekk issa nibdew il-festi tagħna tal-irħula. Imma l-festa l-kbira u xekk il-festa l-kbira tal-għid hekk illum intemmuha mhux biex nagħlquha, imma biex titfa' dawl, biex tagħti dawl lill-ħajja ordinarja tagħna, lill-kwotidjanità tal-esperjenza ta' ħajjitna.
Sanqu bil-jibqaw flimkien inkantaw it-talba li tagħmilna l-kollu li jiet it-talba tal-missierna. Inti fis-smawiet jitqaddes fl-isem tiegħek, jitqaddes fl-isem tiegħek. Tiġi saltnatek, ikun dak li trid inti, ikun dak li trid inti, fis-sema hekk daffa. Ħobsna ta' kuljum. Għatina l-lum. Aħfirna id-nubit tagħna. Aħfirna id-nubit tagħna. Palma aħna l-kol naħru lil min ħati għalina iddaħħalniex fl-ebda tiġrieħ istaħlisna min kull dani Missier. Il-mulej ma'kom. Iberikkom iħariskom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Illum kienet l-aħħar lezzjo divina fil-ħdud tal-lejt, jekk Alla jrid nerġgħu nibdew serje oħra ta' lezzjo divina fl-ewwel ħadd tal-Avvent. Sadan it-tant nibqgħu nħobbu nfittxu fejn nisimgħu il-kelma ta' Alla. Il-lejla tajba lil kulħadd. U b'dak l-innu tal-aħħar li twassal għalina mill-Kor Ġeċesan taż-Żgħażagħ f'din it-tmiem tal-Lezzjo Divina għas-Solennità ta' Eid il-50, naslu fit-tmiem ukoll kif smajtu lill-Isqof jgħid ta' dan iċ-ċiklu ta' Lezzjo Divina illi wassalnilkom bil-ispjega tal-kelma ta' Alla l-Vanġelu ta' kull nhar ta' Ħadd. Grazzi wkoll għad-Djoċesi ta' Għawdex illi tkompli wkoll f'din il-ħidma ta' evanġelizzazzjoni, anki parti mill-pjan pastorali
tagħha li il-kelma tal-Alla tkun dejjem fiċ-ċentru fil-qalba tal-ħajja tagħna bħala knisja bħala insara. Issa kif vażaw wkoll l-isqof il-lezzju divina li jmiss jekk Alla jrid tkun fi żmien l-Avvent meta tibda sena liturġika ġdida. Imma diversi huma l-okkażjonijiet li anke permezz tal-mezzi soċjali tagħna tistgħu tisimgħu aktar mill-qrib il-kelma tal-Alla u tirriflettu dwarha. Infakrukom ukoll fil-erbat tal-Madonna ta' Pinu li qed ikomplu kull nhar ta' Erba' l-Knisja s-Santwarju ta' Pinu jkun miftuħ għal ħinijiet twal u jkun hawn iktar qudies mis-soltu. U qed nitkellmu dwar ta' Pinu nixtiequ nagħmlulkom stedina minn issa biex tkomplu tkabbru għarfien tagħkom tat-tarim dwar Marija Omna anke fid-dawl ta' żjara li jagħmel il-Papa Franġisku ftit ilu l-laqgħa ta' talb li tmexxiet minn hawnhekk illi s-Santwarju ta' Pinu fit-18 ta' Ġunju se jkun qiegħed jorganizza ġurnata ta' tagħlim sejjaħlu simpożju jew konferenzi illi intom tistgħu tibbukjaw biex tattendu għalija billi tniżlu il-formula minn fuq il-website u l-Facebook tal-Santwarju ta' Pinu u anki iktar tard tkun ukoll hawnhekk fuq il-paġna tagħna ta' Facebook tad-Djoċesi ta' Għawdex. Mill-bqija ma tfadalli xejn li nirringrazzjakom illi kontu magħna għal dawn il-lezzjo divina, grazzi lil ċefaj Audiovisuals illi passoltu jgħinu fid-direzzjoni teknika sabiex nistgħu waslukom dawn ix-xandiriet bl-aktar mod professjonali. Natukom il-lejla tajba.